Fi spazju ta' 3 snin minn mindu nħolqot il-Fondazzjoni l-MOAS salvat 40,000 ruħ fil-Baħar Mediterran. Il-l-MOAS fondazzjoni bbażata f'Malta li toffri l-ewwel għajnuna lill-immigranti li jaqsmu partikolarment mill-Afrika lejn l-Ewropa felu 3 snin tenniet l-impenn umanitarju tagħha. U għal darb'oħra il-l-MOAS appellat lill-Ewropa biex toħloq qafas umanitarju regolat ħalli dawk l-immigranti fost l-aktar vulnerabbli ikollhom aċċess li japplikaw għall-ażil. Dan f'kuntest li l-MOAS irrikonoxxiet li l-operazzjonijiet ta' salvataġġ li twettaq mhumiex biżżejjed. Fi stqarrija felu t-tielet anniversarju mill-bidu tagħha, il-MOAS fakret ukoll li kienet l-ewwel organizzazzjoni involuta fis-salvataġġ li ffirmat dokument imsejjaħ il-Kodiċi tal-Kondotta li ħareġ il-Gvern Taljan f'dak li għandu x'jaqsam mal-immigrazzjoni. L-għaqda mhux governattiva saħqet li l-Mediterran wera kemm huwa imprevedibbli u bl-isfida tal-immigrazzjoni kull ma tmur qed issir dejjem iżjed jibsa, il-MOAS temmet tgħid li ma tistax tieqaf mill-operazzjonijiet tagħha.